Id-Deputat Prim Ministru għas-saħħa Chris Fearne ħabbar li waħda mill-miżuri li ser tkun riveduta fl-għeluq ta' 3 ġimgħat minn mindu sar l-ewwel tnaqqis fil-miżuri kontra l-Coronavirus hija dik li l-missier ma jitħallix fis-Sala Tal-Ħlas tul l-esperjenza kollha tat-twelid. Fis-seduta parlamentari tal-Erbgħa filgħaxija stqarr li dan isir dejjem jekk is-sitwazzjoni tal-imxija tal-Coronavirus f'pajjiżna tibqa' taħt kontroll. Fil-grupp ġdid ta' miżuri li ħanħabbru, waħda minnhom jekk nibqgħu nżommu l-affarijiet taħt kontroll, in-naħa tal-qassam mediku ħatkun illi l-missirijiet, il-partners ħajkunu jistgħu jerġgħu jidħlu għal parti kollha tal-ħlas mal-partner tagħhom waqt illi jkunu qegħdin ġewwa l-isptarijiet tagħna. Chris Fearne ħabbar ukoll li s-servizz tal-IVF ukoll jaf jerġa' jibda jekk wara dawn it-3 ġimgħat il-virus jibqa' kkontrollat f'pajjiżna u stqarr li l-għażla ta' jekk koppja tibdiex is-servizz tal-IVF f'dan iż-żmien jibqa' f'idejn il-koppja. Dan is-servizz kien ġie sospiż wara li kien għadu mhux magħruf x'inhu l-effett tal-Coronavirus fuq mara li tkun fil-fażi bikrija ta' tqala. Stqarr li hu mifhum li l-Coronavirus ma jiżviluppax komplikazzjonijiet waqt it-tqala bħal virusi oħra fosthom il-ħosba Ġermaniża jew iż-Zika. Madankollu spjega kif xorta waħda għadu mhux magħruf fiċ-ċert jekk in-novel Coronavirus iħallix effett fuq it-tarbija meta l-omm tkun pożittiva f'fażi bikrija ta' tqala. Stqarr li minħabba dan il-fatt il-liġi li tippermetti li friżar tal-embrijuni ġiet użata ferm bħalissa biex l-embrijun ikun ippjantat fi żmien fejn ikun hemm inqas riskju li dan b'xi mod jew ieħor ikun milqut minn dan il-virus. Nżommuhom liġi permettilna li nżommuhom fl-embryo freezing u dawn nistgħu nimplantawhom la tkun għaddiet jew la jkun daħal il-vaċċin. Potenzjalment mingħajr nerġa' ngħid, anzi bl-ikbar rispett lejn il-ħajja dawn l-embrijuni kollha ħajjiġu implantati. Stqarr li bħalissa m'hemm l-ebda embrijuni friżat li huwa l-adozzjoni kif tippermetti l-liġi iżda l-ġenituri tagħhom kollha jriduhom. Stqarr li mal-ftuħ mill-ġdid tas-servizz tal-IVF, il-liġi f'pajjiżna ser tkun qed tippermetti wkoll id-donazzjoni tal-isperma jew tal-bajda.